Il-Belt Valletta, il-Mellieħa u l-Birgu, tliet lokalitajiet li kellhom l-unur motililhom il-Ministeru għat-Turiżmu li ospitaw tliet statwi ta' dinożawri mill-film maħdum f'Malta Jurassic World Dominion. Tliet statwi ta' Velociraptor imqiegħda f'nofs is-sajf li għadda li swow lil pajjiżna eluf ta' euro. Waqt domanda parlamentari fix-xhur li għaddew, il-Ministru responsabbli mit-Turiżmu Turisti Clayton Bartolo kien saħaq li dawn l-istatwi ġurassiċi ġew jiswow 36,900 euro, mentri b'kollox issa iswed fuq l-abjad swow lit-taxxi tal-familji Maltin u Awċin 66,000 euro. Iżda l-Ministru Bartolo saħaq li x-shipping ma nkludihx fil-prezz ta' kemm ġew jiswow dawn l-istatwi għax skontu huma żewġ affarijiet differenti. Il-mistoqsija parlamentari kienet dwar kemm ġew jiswew il-dinożawri, iżda dak ir-riżultat li ħareġ hemmhekk dak li ġie kwotat fl-artiklu huwa jinkludi wkoll ix-shipping miegħu. Bartolo attakka lil ġurnalisti sabiex jagħmlu daqsxejn il-homework bażiku daqs li kieku l-ħlas tal-importazzjoni u l-manifattura ma jkunux inklużi fl-ammont globali ta' kemm il-Malti spiċċa ħallas għal dawn il-Velociraptors illi swow 22,000 euro kull wieħed. Intant, Net News għal darb'oħra reġa' staqsa lill-Ministru Clayton Bartolo kemm ġiet tiswa s-serata tal-Malta Film Awards organizzata aktar minn sen ilu. Bil-Ministru Bartolo għal darb'oħra minkejja l-professjoni tiegħu hija ta' accountant saba' diffiċli biex jgħidilna l-ammont eżatti minflok ħeġġeġ lil ġurnalisti sabiex jagħmlu xogħolhom. Issa mid-directors maħroġin kemm tagħmlu xogħolkom u tagħmluhom plus. Net News saqsaw wkoll lil Bartolo kemm ġie jiswa l-ftehim li jagħmel il-Gvern mal-klabb tal-futbol Ingliż Manchester United wara li ħarab milli jwieġeb domanda parlamentari minħabba raġuni ta' interessi kummerċjali bil-Ministru għal darb'oħra jażel illi ma jweġibx. Daw flus il-poplu Malti Awċi għandu jkun jaf kif qed jintnefaq il-flus. Il-deal ma' Manchester United qiegħed iġib ħafna riżultati pożittivi għal pajjiżna u fil-ġimgħat li ġejjin se nibdew nispjegaw ukoll x'qegħdin nieħdu minn dan id-deal. Clayton Bartolo insista li ma jistax jikxef kemm ħareġ il-Gvern u għal daqstant il-poplu għadu mingħajr risposta dwar kif Bartolo qed jonfoq flus il-familji Maltin u Awċin. Għajre it-tliet dinożawri li ġew jiswow ma' 66,000 euro shipping inclusive.